Jiena mara li għażilt li nkun persuna ħjar u llum naħdem bħala social worker minkejja li snin ilu għaddejt minn bullying qawwi. Dan huwa dak li rrakkontat Marilyn Safraċ waqt għadita organizzata minn nisa laburisti bit-tema il-bullying u s-saħħa mentali. F'din it-tagħdita li tkellmu għassa esperti fil-qasam soċjali, indirizza lil dawk preżenti wkoll id-Deputant Prim Ministru Ministru tas-Saħħa Chris Fearn li saħħa fuq l-investimenti li se jsir fil-kura tas-saħħa mentali. Waqt id-diskussjoni tqajmu punti dwar kif il-bullying u s-saħħa mentali jistgħu jintrabtu flimkien biex dawn l-isfidi jiġu indirizzati b'mod kollettiv. Is-cyberbullying huwa realtà llum il-ġurnata huwa realtà li jaffettwa ż-żgħażagħ tagħna però mhux biss tajjeb illi nżommu f'maħna li kemm is-saħħa mentali kif ukoll il-bullying jistgħu jaffettwaw il-persuni ta' kull età irrispettivament mill-ġeneru tagħhom u rispettivament mill-età tagħhom u wkoll fejn hu importanti li nħeġġu iktar persuni ifittxu l-għajnuna li nkomplu nsaħħu s-servizzi tagħna. Fl-istess laqgħa saret enfasi li s-servizzi fil-qasam tal-kura s-saħħa mentali żdiedu u dawn qed jingħataw b'mod aktar dinjitus. Intqal ukoll li jekk f'pajjiżna tkellem ħafna dwar ir-riabilitazzjoni ta' persuni li batu mingħand ta' vizzi, hekk ukoll jeħtieġ ikollna servizzi li jirriabilitaw lil dawk li wettqu l-bullying fuq ħadd ieħor. Fi kliem il-President tan-nisa laburisti, dawn il-kwistjonijiet jeħtieġ nibqgħu nagħtuhom Ovvjament aħna nħossu li għandna nkissru l-istigma u biex tikser l-istigma inti titkellem fuq dawn l-issues biex isiru affarijiet ta' kuljum illi dak li jkun illi jħoss li għandu problema jaqbad jersaq il-qudiem ifittex għajnuna ovvjament dejjem professjonali u għalhekk aħna llum qed niddiskutu s-saħħa mentali u l-bullying.